Il-Gvern se jinvesti 600,000 euro biex l-Istitut tat-Teknoloġiji tal-Ajru fl-Università ta' Malta wettaq proġett ta' riċerka u innovazzjoni fl-Avjazzjoni Nazzjonali. Dan il-proġett se jinvolvi riċerka biex kun hemm aktar sigurtà fl-ajru, effiċjenza u tnaqqis fit-tniġġis. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mis-Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riċerka u innovazzjoni Kit Azzoparditanti. Il-Professur tal-Università David Zammit Manġon spjega se konsisti dan il-proġett ta' riċerka. Dan il-proġett ħajfoka fuq l-użu tal-dati li jieħdu fuq l-aeroplan, dak li jgħidulu flight data monitoring. U ħanużaw daw id-dati, diġà jintużaw daw id-dati fuq il-linja tal-ajru. Huwa mandatorju li kull linja tal-ajru tara x'inhu jiġri fuq l-aeroplan għall-konfini tas-sigurtà. Aħna ser nieħdu l-sitwazzjoni oltre biex naraw kif nistgħu nfittxu dejjem biex nimprovjaw is-sigurtà u anke biex intajru l-ajruplan aktar mod effiċjenti u jkollu inqas tniġġis għall-ambjent. Kompla jispjega li fl-Università se jiġi installat simulatur ta' ajruplan fuq il-mudell tal-Airbus A320 li hu l-istess mudell użat mill-Linja Nazzjonali tal-Ajru. Dan se jintuża mill-industrija fosthom għat-taħriġ. Is-Segretarju Parlamentari Azzoparditanti innota l-importanza dan il-proġett ta' riċerka f'settur tant importanti li wkoll qed joffri karrieri tal-ogħla kwalità. Is-settur u l-industrija tal-avjazzjoni hija waħda importanti ħafna għal pajjiżna. Għalhekk aħna bħala Gvern ħassejna l-bżonn, ħassejna l-ħtieġa li ninvestu f'dan is-settur speċjalment fejn tidħol riċerka u l-innovazzjoni sabiex ikun offrut lil ħaddiema u l-istudenti tagħna l-aqwa għodda fejn tidħol it-taħriġ tagħhom. Preżenti għal din it-tnedija kien hemm ukoll il-prorettur tal-Università, il-Professur Simon Fabri u ċ-Chairman Eżekuttiv tal-KM Malta Airlines David Kurmi.